Lodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna. Kif tafu intom aħna qegħdin miġburina flimkien permezz tal-internet sabiex intellaw din il-polza għadħul fl-ewwel sena sekondarja fil-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu ġewwa Għawdex. Illum huwa il-ħamis 24 ta' Marzu sena 2022, il-ħin huwa il-11 ta' filgħodu. Din is-sessjoni tinqasam fi 3 partijiet, l-ewwel nibdew billi nitolbu ftit flimkien u mbagħad ngħaddu għal polozz u qabel nagħtikom daqsxejn rendikont ta' fiex wasalna u fl-aħħar nispjegaw il-passi li jmiss. Għalhekk mingħajr ma ntawlu ħafna iktar nagħtu bidu għal din is-sessjoni tagħna flimkien. U nitolbu ftit flimkien fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. U għaxira li nitolbu għal dawn it-tfal ta'kom, l-eżis ta'kom li issa qegħdin jikbru ħajibdew s-sena l-edukazzjoni sekondarja tagħhom, nitolbu għalihom, għalikom il-ġenituri li tant tieħdu ħsiebhom u tassappортjawhom, nitolbu wkoll għall-edukaturi tagħhom ukoll. Is-sena l-oħra Papa Franġisku stieden lill-edukaturi mad-dinja kollha sabiex jingħaqdu flimkien fi ftehim Global Compact jgħidulu bl-Ingliż sabiex l-edukazzjoni tindirizza il-problemi tal-ħajja moderna u tas-soċjetajiet li għandna llum. Waħda mill-problemi l-kbar hija l-koeżistenza paċifika, ġifieri li ngħixu flimkien bħall-aħwa, fil-fatt intom tafu wkoll li Papa Franġisku wkoll kitbilna eżortazzjoni jisimha il-kol aħwa, u bħalissa f'dan il-kuntest ċertament wieħed mill-ewwel jiftakar fil-ġlied kbir fil-gwerra li għandna ġewwa l-Ukrajna. Għalhekk fil-waqt li nitolbu għal dawn iż-żgħażagħ għall-edukaturi tagħhom u għalikom, nixtieq li nitolbu wkoll għal paċi fl-Ukrajna. Nitolbu ftit flimkien. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlob għalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġesu, Giuseppi, Marija itolbu għalina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Qabel ma ntellaw il-polozz u aħna ntellaw il-polozz kollha sewa sabiex kulħadd ikun jaf li l-polza tiegħu kienet inkluża f'dan li qegħdin intellaw, ħanatikom daqsxejn rendikont li diġà ippubblikajna f'Jannar. Kif intom tafu f'Novembru ħriġna il-regolamenti ta' dħul li fihom id-dettalji kollha dwar il-proċess ta' dħul u wkoll immedjatament wara saru l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju ta' tfal prinċipalment li diġà kienu fi skola primarja tal-Knisja u li ħajimxu allura mill-skola primarja tal-Knisja għal skola sekondarja tal-Knisja aħwa u impjegati, eċċetera. Dawk li aħna ngħidulhom tal-ewwel kriterju. F'Jannar qabel ma intom applikajtu ħriġna ċirkulari fejn tajnikom rendikont ta' kemm kellna applikazzjonijiet minn dawn, ta' kemm applikaw. U nfakkar li minn dawn l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju kena 57 post għal seminarju tal-Qalb ta' Ġesu. Nfakkar li s-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu għandu 3 klassijiet, kull klassi kollha 24 tifel ġewwa fiha, għalhekk iġib postijiet li għandu huma total ta' 72 post. Jekk naqsu 57 post li għandna li diġà ttieħdu skont l-ewwel kriterju, ifisser li baqgħanna 15-il post vojt. U dawk huma li sa jikkwalifikaw illum skont din ir-riżultat ta' din il-polza biex intom tkunu tistgħu tidħlu fis-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu. Illum għandna 33 applikazzjoni tajjeb. Aħna ħantellaw daw 33 applikazzjoni, 33 polza. Sintendi l-ewwel 15 mbagħad nikdbulhom u jinkitbu ġewwa s-seminarju, it-18 l-oħra li m'għandniex post għalihom inżommu rekord ta' din il-polza li sservina wkoll ta' waiting list sabiex jekk xi ħadd minn dawk li jkun ġie quddiem iħassar, jew xi ħadd forsi minn dawk tal-ewwel kriterju iħassar, aħna nsejħu lil min imissu tajjeb. Għalhekk mingħajr ma noqgħod intawwal ħafna iktar taraw diġà l-urna qiegħda ddur, nirringrazzja lill-tim tal-Uffiċċju ta' Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja li pprepara dan kollu. Nara li l-ewwel polza diġà nfetħet, nirringrazzja wkoll lin-nutar Robert Aquilina li qiegħed magħna
u li qed jara li aħna qegħdin nagħmlu kollox tajjeb. Ringrazzja wkoll il-tim tal-WeMedia li permezz tagħhom qed nagħmlu din it-trasmissjoni. Hekk għandna l-ewwel polza nistgħu naqrawha u din hija ta' Persico Camilleri Sian bin-numru 30868 30868 Persico Camilleri Sian. Naddu għattini waħda 30608 Camilleri Jaken Camilleri 30608. Tlieta 0756 Jerome Kutajjar Jerome 30756. Tlieta 0718 Tristan Vella Tristan 30718. Tlieta 0850 Noah Farrugia Noah 30850. Tlieta 0709 Farrugia Mattias Farrugia 30709. Tlieta 0771 Timothy Muscat Timothy 30771. Tlieta 0808 Nathan Sultana Nathan 30808. Tlieta 0728 Luka Xkembri Luka 30728. Tlieta 0769 Portelli Elias Portelli bin-numru 30769. Tlieta 0642 Hamilton Hugh Richard Hamilton 30642. Tlieta 0719 Jordan Farrugia Jordan 30719. Ok, għanna 12 il-polza ħanżom di fidejja u mbatt naqra wara. Ħalli arġaw naqraw l-ewwel 12 il-polza. Number 1, Persico Camilleri Sian, 30868. 2, Camilleri Jaken, 30608. 3, Kutajjar Jerome, 30756. 4, Vella Tristan, 30718. 5, Farrugia Noah, 30850. 6, Farrugia Mattias, 30709. 7, Muscat Timothy, 30771. 8, Sultana Nathan, 30808. 9, Xkembri Luka, 30728. 10, Portelli Elias, 30769. 11, Hamilton Hugh Richard, 30642. 12, Farrugia Jordan, 30719. Inkomplu bil-polza 30663 Lucas James Muscat Lucas James 30663. Tlieta 0695
Luke mifsud Luke 30695. Tlieta 0746 Alistair Fenech Alistair 30746. Tlieta 0837 Alex Ellis Alex 30837. Tlieta 0656 Josem Bonello Josem 30656. Tlieta 0795 Isaac Buġeja Isaac 30795. Tlieta 0701 Gianluca Vella Gianluca 30701. Tlieta 0742 Kyle Kalleja Kyle 30742. Tlieta 0693 Luke Cremona Luke 30693. Tlieta 0725 Paul Bajada Paul 30725. Tlieta 0603 Nathaniel Spiteri Nathaniel 30603. Tlieta 0817 Kristin Vella Kristin 30817. Nerġgħu naqraw l-aħħar 12 il-polza li għadna kif tellajna u hekk intom tkunu tistgħu ssegwu aħjar. Number 13, Muscat Lucas James, 30663. 14, Mifsud Luke, 30695. 15, Fenech Alistair, 30746. 16, Ellis Alex, 30837. 17, Bonello Josem, 30656. 18, Buġeja Isaac, 30795. 19, Vella Gianluca, 30701. 20, Kalleja Kyle, 30742. 21, Cremona Luke, 30693. 22, Bajada Paul, 30725. 23, Spiteri Nathaniel, 30603. 24, Vella Kristin, 30817. Nkomplu bil-polza, naraw sa minn ġej fil-25 post u dan huwa dak li għandu il-numru 30510. Givan Attard Givan 30510. Tlieta 0630 Carlos Sacco Carlos 30630. Tlieta 0655 James Buttigieg James 30655. Tlieta 0760 Jake Christian Formosa Jake Christian 30760. 30652 Jaden Saliba Jaden 30652.
3705 Debrincat Sheldon. Sheldon Debrincat 30705. 3066 Jonathan Keeney. Keeney Jonathan 30666. 3097 Isaac Attart. Attart Isaac 30797. U din hija l-aħħar polza 30691 Chris Kurmi. Kurmi Chris 30691. Nerġgħu naqraw l-aħħar polozz li għadna kif tellajna. Number 25, Attar Jivan, 30510. 26, Sacco Carlos, 30630. 27, Buttigieg James, 30655. 28, Formosa Jake Christian, 30760. 29, Saliba Jaden, 30652. 30, Debringat Sheldon, 30705. 31, Keeney Jonathan, 30666. 32, Attart Isaac, 30797. 33, Kurmi Chris, 30691. Nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna. Il-proċess issa jkompli permezz ta' l-emails il dawk li ġew fl-ewwel 15 il-polz issa nikdbulhom email fejn nitolbuhom jikkonfermaw l-għażla tagħhom li jiktbu t-tifel tagħhom fis-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu ġewwa Għawdex u nimxu minn hemmhekk tajjeb. Nitolbukom li meta jkollkom bżonn iktar informazzjoni taraw ukoll issegwu daqsxejn fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq knisja.mt. Ir-riżultat ta' din il-polza u l-video ta' dina sessjoni tagħna magħkom ikunu disponibbli minn fuq il-website knisja.mt dejjem fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja minn għada wkoll tajjeb. Għalhekk intom dejjem tkun tistgħu iżommu ruhkom up to date u terġgħu tikkonfermaw dak li ġara dolodu. Jien ma baqa' li xejn x'nagħmel iktar li f'nawguralkom suċċess fl-edukazzjoni tat-tfal kollha tagħkom ikunu fejn ikunu u nirringrazzja lit-tim tal-Uffiċċju ta' Dħul fl-Iskejjel tal-Knisja, nirringrazzja lin-Nutar Robert Aquilina, nirringrazzja wkoll il-We Media, l-uffiċjali oħra kemm fil-Kurja, f'Malta u Għawdex u anke mill-uffiċċji tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni u anke l-kapijiet tal-Iskejjel tal-Knisja f'Għawdex tajjeb. Nirringrazzja l kulħadd tal-kollaborazzjoni tiegħu u nawguralkom ilkoll il-ġurnata t-tajba.